Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta għamlet l-itwal titjira li qatt għamlet mingħajr waqfien. Dan hekk kif għamlet titjira ta' 7 sigħat lejn Kiragli fl-Irwanda. Dan hekk kif il-Gvern Malti ta' aktar minn 135,600 doż tal-vaċċin tal-AstraZeneca lejn dan il-pajjiż Afrikan. Din it-titjira telqet fis-satejn tal-ġimgħa filgħodu u waslet l-Irwanda għal ħabta tad-9 ta' filgħodu. Qabel din l-itwal titjira li għamlet il-Linja Nazzjonali tal-Ajru, dan l-istazzjon tkellem maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta David Kurmi. Kurmi għalinna kif għal titjira twila bħal din kien hemm diversi tħejjiet. Allura la mhux normalment immorru jrid ikun hemm ħafna tħejjiet għaliha minn aspett ta' flight operations, jiġifieri t-tim tagħna ta' flight operations ikun għamel it-tħejjiet kollha minn fejn tal-flight pod tagħna, tal-flight plan tagħna minn fejn se jgħaddi l-ajruplan, l-eqreb airports li ikollu bżonn jinżel jekk ikun hemm ħtieġa li jinżel, jiġifieri jirrikjedu ħafna preparamenti. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta għalmana kif it-titjira saret bl-aktar ajruplan ġdid tal-flotta tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Airbus A320 Neo. Apparti li intiru distanzi itwal, fil-fatt santiru kważi 2500 mil nautiku. L-ajruplan u iktar effiċenti, mela it-titjira li tiswinna inqas, jaħli ħafna inqas fuel, bej wieħed u ieħor jiffranka madwar 20% inqas fuel.